Dan huwa proġett li huwa kumpless għaliex Bormla hija urban conservation kollha kemm hi, ġifieri qed nitkellmu f'lokal ta' importanza ta' sit storiku wkoll. Però ħajkun jinkludi madwar 68 appartament għal ħidma soċjali, ukoll child care center, community facility, dan huwa proġett li anka fassalni flimkien mal-Kunsill Lokali, mal-Komunità Bormliża permezz ta' emendi bidliet li saru fil-pjanti anke min-naħa tal-Awtorità Pjanar u issa ninsabu wkoll avvanzati fit-twaqqih ta' dan is-sit. Minn sit li kien pjuttost slamerja, waħda mill-ikbar slamerjas li kellha Bormla, illum tiġà twaqqa 60% minnu. Wara li tlesta dan il-proċess, mbagħad nibdew lill-livellar tas-sit innifsu biex imbagħad jibda l-bini wkoll marbut ma' dan il-proġett li huwa proġett li qed insejħulu bħala flagship project anke l-housing estates li ħajkonna l-qudiem għaliex mhux biss huwa uniku fl-istil tiegħu imma l-mod kif ġie ddiżinjat ħadna wkoll konsiderazzjoni ta' ħafna fatturi importanti.